il-ħajja ma rridux inqisuha mill-lat ta' żmien li ngħixu, imma mill-ħajja li npoġġu fiż-żmien. U jiena npoġġi ħafna ħajja fiż-żmien. Monsinjur Victor Grech ilissen il-viżjoni tiegħu dwar il-ħajja. Ftit aktar minn 3 snin ilu meta ngħata l-Premju Anzjanità Attiva. Ħajtu intemmet l-4 filgħodu fl-Isptar Mater Dei fl-għomor ta' 95 sena. Imwieled Bormla ilu saċerdot kważi 69 sena, ma li ġie ordnat saċerdot baqa' seminarju fejn serva bħala viċi rettur għal 5 snin u bħala rettur għal 15-il sena sal-1977 meta nħatar delegat tal-Arċisqof fis-Segretarjat Ħidma Soċjali u ta' Karità tal-Knisja. 40 sena ilu waqqaf il-Caritas Malta bħala xhieda ħajja tal-ħrina ta' Alla lejn dawk li jħossuhom fit-trufijiet tas-soċjetà. Dan ġara fi żmien meta ftit kienu jitkellmu dwar id-droga u l-problema kienet moħbija. 40 sena ilu qed li fil-pajjiż daħlet id-droga u jekk ma nqogħdux attenti sa nfuru biha. Qed 40 sena ilu da. U tantu veru peress li dak is-żmien ma kien hawn xejn. La kien hawn programmi preventivi u laqqas programmi riabilitattivi. Jiena ħadd ħsieb li ndaħħalhom. Ma' żmien il-Caritas waqfet aġenziji li jagħtu servizzi għal vittmi ta' droga u l-użura, fetħet djar għal riabilitazzjoni mid-droga, żviluppat programmi ta' prevenzjoni fl-iskejjel, bniet volontarjat soċjali u ħolqot firxa kbira ta' servizzi fil-parroċċi permezz ta' djakonija. Tat ukoll kontribut b'riċerka fuq temi soċjali bħad droga, il-faqar u l-paga ġusta. Monsinjur Victor Grech irtira mit-tmexxija tal-Caritas fl-2014 wara 37 sena. Iżda l-Caritas baqgħet fi ħsiebu u f'qalbu sal-aħħar. Kien ukoll xandar fosthom għal 40 sena sħaħ kull nhar ta' Sibt filgħodu fuq Radio Malta bil-programm Kelma ta' Kuraġġ. Ħidmietu ġiet rikonoxxuta diversi drabi, fosthom fl-2012 bil-Premju Ċittadin Ewropew mill-Parlament Ewropew u fuq bażi nazzjonali il-Premju Anzjanità Attiva, il-Premju Nazzjonali Ħaddim tas-Sena u l-Premju Nazzjonali Speċjali għal ħidma volontarja. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż selmu l-memorja ta' Monsinjur Victor Grech. Il-President Mirjam Spiteri de Bono qalet li l-poplu Malti għandu jkun grat leh u jibqa' jirrikonoxxi l-ħidma tiegħu. Il-Prim Ministru Robert Abela sellimlu bħala missier soċjali li wettaq ħafna ġid u qatt ma ħares lejn uċuħ iżda lejn il-qlub tan-nies. Dr. Abela qal l-esperjenza miegħu fil-Caritas għalmitu li kulħadd ħaqqu opportunità oħra fil-ħajja. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li Malta tilfet qalb kbira, persuna li ddedika ħajtu biex ikun tarka ta' mħabba u tama għal dawk l-aktar vulnerabbli. Bil-bagalja ta' esperjenzi li kellu f'ħidma soċjali u ta' karità, ma' TVM fl-2014 Monsinjur Grech kien wassal dan l-appell. Nibżgħu għas-sabiħ li għandna. Dan huwa pajjiż li Alla birku b'ħafna ġid. U l-ikbar ġid huwa it-talent Malti. Rridu nibżgħu għalih u rridu naħdmu flimkien bħala tim.